Minkejja l-imxija tal-pandemija waqt il-btajjel tal-miliet Esplora qed tilqa' l-familji Maltin u Għawċin fi ħdana bil-miżuri ta' mitigazzjoni kollha u l-ambjent festiv għal dan iż-żmien speċjali bil-veduti mill-isbaħ tal-Port il-Kbir. Kelliema għal dan iċ-ċentru tax-xjenzi f'Bigi spjegaw li filwaqt li ser ikunu qed jiddevertu lil viżitaturi f'atmosfera mill-isbaħ tal-miliet jabbinaw dawn il-festi ma' esperimenti edukattivi tax-xjenza. Għal-aqstant it-tfal qed jiskopru li l-maġija tal-miliet mhux daqshekk differenti minn dak li toffri x-xjenza. Ta' min wieħed jinnota li l-ħadd 20 ta' Diċembru bejn id-9 u nofsinhar Esplora ser tkun qed torganizza attivitajiet imsejħa Autism Friendly Hours ideali għal dawk it-tfal u persuni li jsofru mill-kundizzjoni tal-awtiżmu. Dan fil-waqt li matul dawn il-jiem sal-aħħar ta' Jannar tfal taħt 15-il sena jidħlu gratis. Fost l-attivitajiet li wieħed isib hemm l-attività ta' 12 Days of Christmas fejn jinvolvi diversi esperimenti fejn f'xi waqtiet tkun trid middidejk ukoll. Hemm ukoll show spettakolari mżewwa b'mużika u kuluri mill-isbaħ. It-tfal huma mħeġġa li jieħdu ritratti tal-affarijiet li jkunu ħolqu waqt iż-żjara tagħhom f'Esplora bilan li dawn jitilgħu fuq is-socials ta' Esplora stess. Dawn l-attivitajiet jibqgħu sejrin tul il-jiem kollha tal-vaganzi tal-miliet huma miftuħa mit-3 sal-ħadd bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija.